darba, jienu sħabi morna naraw iż-żwiemel. Ġiri mortu taraw iż-żwiemel. Le. Ija, Vera jkun pjaċir. vera. Horse racing, għat nejdu jew Horse għandek racing. zimel partikolat mur taraħ, tipo mort nara nanna, Le, mort morna nara naraw żiemel. iż-żwiemel. Il-korsa. Ġieli mortina l-park tal-familja. Il-korsa. Il-marsa. Hemm żimel iswed. Le, daw it-tiġrijiet. U kienet tiġrija vera importanti. U bdew jilabu ħafna fuqha. Din li tfottu l-istorja. Għandek raġun, vera. Ma niflaħ. Għanda raġun, mus sew qed nagħmlu. Sorry, għaxina naf kif indaħħaqa lil Għaxina nitħab blura. Għadek. Anka bil-qoddim titħaq ġirajtek, ejja, kompli. Kompli, blond. Jes nisima Katrina. Kompli Frenza bjonda. Tiġrija importanti. U bdew jintlabu xaba flus fuq tiġrija. U jiena u sħabi ddeċidejna li Tippruvava, tajċ eżatt ċamilta. Tipprova. Il-ħin mux li ju. le, u provajna. Eżatt. U tfajni random imma xaħna ta' żwiemel ma nafux min huma. U żiemel tagħna rebaħ. U intkom. U tant ajjatna, Għax jaħsbu li. imma ajjatna ħafna xi, famniet mill-ewwel darba u terbaħ. Mux U kulħadd ħarsitna bl-ikraħ. Il-ħaġa li ma kienu jafu li aħna bej xi 20 irbaħna xi 50 kull wieħed. As drink. ċej, minn għamli. Il-laqwa liħa. Issa bih li toqgħod hekk ejja jisa. Vera jtik. Trill, u għemmi It-trill trill. ta' żiemel. Prosit, il-trill ta' Thrilling. Iż-żimel tik trill raġ. Ejja. Oh, miex dwaq fik. Għaw, zwi għemmet un trills. Ejja.